Dinija l-edizzjoni numru 777 fis-sensiela ta' mużika mod ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Illum se nisimgħu minant The Cassettes, Frank O'Neill, Infinite Dub, Saħħar, Child u Capital K, kif ukoll Peter Sant u l-Beangrowers. Imma biex nibdew illum għandna din minant Chasing Pandora. So remind me, so just find me through the pages with mercy fading. Walk through the puddles, all these miracles. I hear you just hanging a thread for sake of my affection. My hands reach out, we live in doubt. I swear I would be better, I swear I would much rather. My hands reach out, please stick around. I swear I would be better, but I would much rather talk about. Look up to you to see what it's like to be with you beneath the universe. Oh, don't mind me as I find the words. I hear you just an echo in the dark. Reach out, you live in doubt. Swear I would be better, swear I would much rather. My hands reach out, please stick around. I swear I would be better, what I would much rather talk about. Salts in your hair, the quiet in your name, the miles in your touch still pulls me away. The rough in your skin, ache in your way. The hush when you speak, the fire in your eyes, the ache in your body, too wild to keep. The salt in your hair, the quiet in your name, the miles in your touch still pulls me away. My hands reach out, you live in doubt. Swear I would be better, swear I would be better. My hands reach out, please stick around. I still live in your sweater, I'm here if only you won't shut me out. Kif għanad, għajna l-edizzjoni oħra ta' mużika mod ieħor flimkien miegħi Toni Sant numru 777 illum u l-ewwel programm fid-9 staġuna radio fuq Campus 103.7 li jfisser li issa għaddew sentejn diġà illi mużika mod ieħor wara 20 sena jixxandar biss permezz ta' l-internet qed jixxandar ukoll fuq ir-radio fuq Campus 103.7 fejn komplu niltaqgħu kull nhar ta' ħamis flaxija fis-6 imbagħad il-programm irġa' jittenna fil-11 fl-istess ġurnata. U fil-ewwel parti aħna jkollna diski ġodda li ħarġu dan l-aħħar, fit-tieni parti jiena ikolli kurzita u naqsama magħkom il-kurzita tiegħi llum hija x'ħoss tagħmel iż-Żafżifa ta' Peter Sant. U fit-tielet u l-aħħar parti jkollna l-album tal-ġurnata u l-album tal-lum huwa 128K tal-Beangrowers.
Iba fl-ewwel parti kif għattilkom ikolli diski ġodda l-ħarġu dan l-aħħar bdejna bil-Chasing Pandora li għadhom ħarġu album jew EP, insomma għadni minn ix-ċert, insemmakom siltiet minnu fil-ġimgħat li ġejjin jismu Paper Skin, is-silta li ftaħna biha jisimha Forget Me Not. Għana diversi siltiet minn albums illum, din minn l-album Sergio, la Mużika, u partijek anka xi żewġ albums oħra ma niġu għalihom. L-album huwa dak ta' The Cassettes, is-silta jisimha Reggie Street. L-album Sergio la Mużika, il-single Reggie Street hemmhekk mingħand The Cassettes, u għattilkom li għandi diversi siltiet minn albums ġodda. Album ġdid huwa mingħand Frank O'Neill, huwa verżjonijiet speċjali ta' diversi kanzunetti tiegħu minn ħafna snin, minn karriera twila kważi 50 sena. Din tafuha imma mhux f'din il-verżjoni.
Verżjoni skata It-Tieġ tan-Neputija mek ta' Frank O'Neill mill-album ġdid tiegħu li jismu Bla Kliem. Naħseb il-ġimgħa d-dieħla jkun l-album tal-ġurnata jekk mhux il-ġimgħa d-dieħla, il-ġimgħa ta' wara żgur. Ma insomma, huwa wieħed minn dawk l-albums li għandi x'insemmakom. Għandna wkoll il-Miġja ta' Moħħ Miġnun mingħand is-Saħħar ma' qabelha xtaqt li nsemmakom is-silta ta' Infinite Rap fil-remix ta' Melchior Sultana din jisimha Warped.
Remix ta' Melchior Sultana ta' Warp ta' Infinite Dub mek fuqat mużika mod ieħor flimkien miegħi Toni Sant illum fis-777 edizzjoni ta' mużika mod ieħor illi kif għattilkom huwa l-ewwel programm fid-9 staġuna xilna aktar minn sentejn issa. Sentejn u ġimgħa xenkixu illi qed inxandru fuq Campus 103.7. Semmejtulkom diġà u allura se nisimgħu minnu issa l-album Miġja ta' Moħħ Miġnun ta' Saħħar. Din hija s-silta li tiftaħ dak l-album jisimha L-Għatxan. L-Għatxan hemmhekk mill-Miġja ta' Moħħ Miġnun ta' Saħħar. L-album issibuh kollu permezz tal-Bandcamp. Fittxuh il-ħoloq bħal dejjem permezz tal-website personali tiegħi fuq ToniSant.com. U biex nagħlqu din l-ewwel parti llum fejn samakom diski ġodda li ħarġu dan l-aħħar għandna din mingħand Capital K flimkien ma' Child jisimha Ħabbata. Kif ġiġi jew kif taf, kif ġiġi jew kif taf, kif ġiġi jew kif taf. Jum wara jum iħabbat il-jum, jum wara jum iħabbat il-jum, jum wara jum iħabbat il-jum. Kif ser issellem illum? Kif ser issellem illum? Jum wara jum inti min
ser issellem illum, kif ser tibda, kif ser tispiċċa, kif ser tinserta fin-nofs. Jum wara jum wara jum wara jum, jum wara jum wara jum wara jum, kif ser issellem illum. Kif ġiġi, kif ġi, kif ġiġi, kif ġi, kif ġiġi, kif ġi, jew kif kien maħsub. Kif ġer, kif ġi, kif ġer, kif ġiġi, kif ġi, kif ġer, kif ġi, jew kif kien maħsub. Ħabbata ta' Child u Capital K, għana ġejna fit-tmim ta' l-ewwel parti ta' Mużika Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant tal-lum. Fl-ewwel parti nikolli diski ġodda li ħarġu dan l-aħħar u dawn insemmaħħomkom. Jekk inti li qed tismaħna tixtieq tirrakkomanda li xi ħaġa, se jekk inti kantant, mużiċist, jew anke sempliċement semmih li tixtieq tisma' xi ħaġa illi taf illi ħarġet riċentament, f'din il-parti jiena ninkludiha. Il-kuntatt bħal dejjem isir permezz tal-website personali tiegħi fuq ToniSant.com. Fit-tieni parti jiena Toni Sant ikolli kurzita u naqsama magħkom. U l-kurzita tiegħi llum hija din. X'ħoss tagħmel iż-Żafżifa ta' Peter Sant?
Żafżifa huwa l-film il-ġdid ta' Peter Sant li pal-film tiegħu Off Time and the Sea li ħareġ madwar 8 snin ilu għandu stil viżiv u meditattiv b'enfasi fuq il-pajsaġġ Malti u anke temi ta' memorja u alienazzjoni. Smajna A Flame hemmhekk is-sekwenza illi tiftaħ dan il-film. F'Żafżifa niltaqgħu ma' Dimitrios illi sipruħu alienat f'Buġibba mibdula mill-iżvilupp u l-migrazzjoni. Mekka jiltaqa' ma' Eni u l-kumplament tal-film jesplora vjaġġ ta' tama, telf u sopravivenza. U l-mużika ta' dan il-film hija element essenzjali li saħħa l-atmosfera emozjonali u riflessiva tiegħu. U għalhekk qed insemmakom xi siltiet minnu mis-soundtrack ta' dan il-film wara li smajna sekwenza tal-ftuħ din hija Escape Monotony. Escape Monotony mek mela mill-soundtrack tal-film Żafżifa ta' Peter Sant. Huwa kollabora mal-perkussjonista Ivan Honek għal din is-soundtrack ta' dan il-film u mek nistgħu ngħidu li l-mużika ta' dan il-film hija marbuta mill-qrib allura mal-viżjoni artistika ta' Peter Sant. Din mhux it-tip ta' mużika li timponi ruħa fuq il-xeni tal-film, su naħseb li minflok toħloq su spazju ta' kontemplazzjoni u anke forsi tesprimi s-solitudni, it-tama u t-tensjoni li naraw fil-karattri prinċipali. Aresima oħra, dina minn dan il-soundtrack ta' Żafżifa ta' Peter Sant, din isima Playful Happiness.
Playful Happiness mill-film Żafżifa ta' Peter Sant, l-album bis-soundtrack tiegħu ħareġ ftit tal-ġimgħatilu flimkien mal-film u issa fis-27 ta' Ġunju ta' din is-sena propju ftit tal-ġranitilu ġiet ippubblikata fuq Bandcamp parti oħra mill-kollaborazzjoni ta' Peter Sant ma' Ivan Ho taħt l-isem ta' Collapse. Imma qabel insemmakom żewġ siltiet minn dik, xtaqt li nsemmakom oħra mill-film Żafżifa ta' Peter Sant din jisimha Billion. Mis-soundtrack tal-album Żafżifa ta' Peter Sant u kont qed ngħidilkom illi issa għandna wkoll album ieħor li jismu Collapse li ħareġ ftit tal-ġranet ilu, kollaborazzjoni mill-ġdid ta' Peter Sant ma' Ivan Ho bħal huwa il-soundtrack tal-film. F'dan l-album insibu xogħol kompletament improvvizzat u anke jekk forsi xi elementi minnu jorbtu sew ma' dak li jinstama' fil-film Żafżifa ta' Peter Sant. Ħanisimgħu l-ewwel silta minn dan l-album, Collapse.
L-ewwel silta mill-album Collapse, l-album fih diversi siltiet m'għandhomx ismijiet propja imma huwa SI u 01 jew 07 pereżempju bħal dik li sa nisimgħu issa. SI tirrappreżenta lil Sant Ivan li huwa l-isem li nħareġ bih dan l-album Collapse minn Peter Sant u Ivan Ho. Ħana semaw silt oħra minnu Collapse u bija iġibu fit-tmiem din it-tieni parti ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant allum. U qed nisimgħu x'ħoss tagħmel iż-Żafżifa ta' Peter Sant. Dik is-silta mill-album Collapse ta' Peter Sant u Ivan Ho għana ġena fit-tmiem ta' din il-tieni parti ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant allum. Il-kurzitajiet qed ikomplu issa regolari mhux kif għamilna fl-aħħar xarejn u jekk allura inti li qed tismani għandek xi kurzità tixtieq taqsama miegħi jew nkella nesplorawha flimkien, iktibli. Il-kuntatt isir bil-website personali tiegħi li ssiba fuq ToniSant.com. Fit-tielet u l-aħħar parti għana kolna l-album tal-ġurnata u l-album tal-lum huwa 128K tal-Beangrowers. The
Dystopia mill-album 128K tal-grupp Malti Beangrowers, dan huwa l-ewwel album ta' dan il-grupp venerabbli wara ħafna snin. Veru li uħud mis-siltiet li fih jorbtu mal-ħaripi tagħhom Dystopia fil-fatt anke is-silta li għażilt li niftaħ biha hija dik. Dak l-EP ħareġ madwar 7 snin ilu jidherli qabel COVID ara kemilu. L-isem issa 128K evidentament jorbot ma' 48K l-album debut tagħhom li kienu ħarġu fl-1999, allura 27 sena ilu. Ħanisimgħu siltu ħarara. Mill-album 128K tal-Beangrowers din hija Burned Down. Down minant il-Beangrowers mill-album ġdid tagħhom li jisbu 128K u kun nistaqsi nifsi ngħid bejn u bejn jekk dan hux l-aħħar album tal-Beangrowers. Jew kellha dan ritorn fix-xena issa illi mhux biss huma maturaw sew imma anke x-xena lokali jew waħda differenti ferm minn dik li bdew fiha madwar 30 sen ilu. Silt oħra minn 128K tal-Beangrowers din oħra ġdida jisimha Soft Frills.
Soft Thrills mill-album 128K tal-grupp Beangrowers. Għalimna nitmim l-edizzjoni tal-lum ta' Mużika Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Fadalli ċans li nsemmakom oħra minnu dan il-128K tal-Beangrowers illi ħareġ madwar 3 ġimatilu fl-14 ta' Ġunju biex ikunu preċiż ta' din is-sena l-2026. U s-silta li jażiltina u bija hija din Dreams of the Young. Dawn huma l-Beangrowers. Dreams of the Young minant il-Beangrowers mill-album ġdid tagħhom li jismu 128K. Għamiltilkom anke ħol għalih dan l-album biex tisimgħuh jew tniżluh kollu mill-Bandcamp jew mill-Spotify u ssibuh faċilment l-album tal-Beangrowers. Aħna ġejna f'tmiem tal-edizzjoni tal-lum ta' Mużika Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Se nirġgħu niltaqgħu darba oħra bħal dejjem minn qalbi nawguralkom is-saħħa. Mużika Ieħor huwa produzzjoni tal-Fondazzjoni M3P.